70% tal-applikazzjonijiet li l-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità irċeviet fl-2020 biex tiċċertifika l-aċċessibilità ta' bini miftuħa għal pubbliku ma kinux approvati. Dan ħareġ mir rapport annwali tal-Kummissjoni dwar is-sena ta' ħidma fl-2020 fejn kien spjegat li mill-aktar minn 4,000 applikazzjoni li rċevew, aktar minn 2,800 ma kinux approvati, fil-waqt li 611 kienu approvati. Minnaħa l-oħra 600 applikazzjoni oħra lanqas biss kienu fil-parametri li fuqhom isir l-iffettjar mill-Kummissjoni. Meta ppreżentat ir-rapport, il-Kummissarju għal Persuni b'Diżabilità Samantha Paċ Kazan qalet li ħafna mill-ħidma matul dik is-sena kellha tinbidel u tkun ibbażata fuq il-pandemija. Fost l-oħrajn bħolqien ta' Disability Task Force li rat li l-policies li jsiru ma jnaqrux mid-drittijiet tal-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Paċ Kazan qalet li sal-aħħar ta' Diċembru li għadda kienu aktar minn 19,700 il-persuni b'diżabilità fiżika jew intellettwali irreġistrati mal-Kummissjoni. Minnaħa l-oħra, it-taqsima tal-infurzar ġabret aktar minn 2,100 blue badge minn meta beda jopera minħabba li skadew fil-waqt li żdiedet l-investigazzjoni fil-konfront ta' min abbuża. Matul is-sena li għaddiet, is-CRPD għamlet ukoll proġetti ta' riċerka, partikolarment biex aktar persuni b'diżabilità isibu impjieg u biex il-professjonisti jingħataw aktar għarfien, dan fost xogħol ieħor minn wara l-kwinti li jibqa' dej kontinwament. Samantha Paċ Kazan ringrazzjat lill-impjegati kollha tal-Kummissjoni li qalet jgħinu biex din tibqa' rilevanti għal ħajja tal-lum. Dan biex il-persuni b'diżabilità, il-familji u l-carers tagħhom jgħixu ħajja aħjar. Jappellat biex jiżdiedu aktar servizzi aċċessibbli fil-waqt li min ikollu xilment jew sfida jitkellem mal-Kummissjoni.